Sister Teresa, nsellem lilek li rġajt magħna għal programm ieħor sejjer inħejjilkom post il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, nilqakom għal dan il-programm fejn illum se nagħmlu l-lezzjo divina tagħna flimkien mal-mulej tagħna li sejtina illum twissijiet serji. Twissijiet verament serji li rridu nagħmlu attenzjoni sew għax minnhom jiddependi fejn se tkun id-destinazzjoni tiegħi u tiegħek meta biex ngħidu hekk jalqinna ċ-ċens hawnhekk. Jien emnuni eżis semmija meta nisma' jew naqra din is-silta li se nirriflettu fuqha llum verament ninkwita, nitħawwad u mifxula nħares lejn il-wiċċ ta' Kristu msallab. Nitolbu maħfra, nitolbu jenni, nitolbu wkoll jimlieni bit-tama u nispiċċa bil-intenni ħan intelaq fidejk mulej u hemmhekk nibda nieħu nifs il-ġewwa. Hija silta eżis semmija li ddaħħalna f'qoxortna, Mulej iftħilna iżda hu jwieġeb u jgħid ma nafx mnejn intom. Ejjew nisimgħu din is-silta u nagħmlu attenzjoni kbira għax illum il-mulej għaddej u ħażina lina jekk nisimgħu leħnu u nwebsu qalbna. Illum il-mulej se jkellimna permezz tal-Vanġelu ta' San Luqa, kapitlu 13, versi 22 sa 30. San Luqa hawnhekk xtaq iwieġeb mistoqsija komuni li forsi min jaf kemm nistaqsu aħna wkoll li kemm se jsalvaw, jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. Nisimgħu b'attenzjoni din is-silta li jisimha il-bib id-dejjaq. Biex insalvaw eżis semmija rridu nagħmlu is-sem tagħna. Nisimgħu is-silta xi tgħidilna. Waqt li Ġesu kien sejjer lejn Ġerusalemm għadda jgħallem f'xi bliet urħula u minn fost il-folla kien hemm wieħed li qallu mulej jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. Huwa weġibhom, tħabtu biex tidħlu mill-bib bdejjaq, għax kif ngħidilkom jien ħafna tifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx, għax meta sit id-dar ikun qam jagħlaq il-bib intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu l-bib u tgħidu mulej iftħilna. Iżda hu jweġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu kellna u xrobna miegħek aħna u inti għallimt fil-pjazzett tagħna. U jwieġeb u jgħidilhom ma nafx mnejn intom, morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Attaraw lil Abramu, lil Iżak, lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija l-barra. U jiġu n-nies mill-vant u mill-punett minn tramuntana u minn nofsinhar u jitqedu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U waraw, għaw minu tal-aħħar u għat ikun l-ewwel. U għaw minu tal-ewwel u għat ikun l-aħħar. Ekku jien nixtieq nistaqsi lilek li qed tisma' kif laqtitek din is-silta. Ipprova hekk sib ftit ħin u waħseb fuq dak li għadek kif smajt. Mhux biex tinkwieta qed ngħidlek tagħmlu dan, imma biex tieħu azzjoni. Ġesu illum qed jgħidlek dan mhux biex jinkwitak, le, Ġesu ma jridx jinkwita nies, imma jrid jiftaħ għajnejn in-nies. Dak ir-raġel tal-Vanġelu staqsa l-Ġesu, mulej, jaqgħu ma ftit dawk li jsalvaw. Ġesu jekk tindunaw ma taħx tweġiba, għal darb'oħra jirrifjuta Ġesu li jwieġeb domanda għaliex. Sinjal l-mistoqsija ma kienx ta' fejda mhix daqshekk importanti. Innutaw eżis semmija però, Ġesu flok li jwieġbu dwar in-numru ta' nies li jsalvaw, kelmu fuq x'għandu jagħmel biex wieħed isalva. U tafu x'qallu li għandu jagħmel biex isalva? Isimgħu kif wieġeb. Jeħtieġ tisforza. Tħabtu biex tidħlu mill-bib id-dejjaq. Mela huwa l-każ li nibdew nitħabtu minn issa. Ibda minn issa. Sforza ftit u waħseb. Irrifletti fuq dan il-kwadru li għada kif poġġitilna din is-silta li qrajna. Il-bib dejjaq, bib li ma jdumx ma jingħalaq. U Ġesu eżis semmija jerġa' jwissina jeħtieġ titħabtu
Anzi l-kelma bil-Grek hija issiltu l-ġlieda sal-aħħar, il-battalja deċiżiva. L-insara ta' meta bdew jibnu il-katedrali l-kbar barra milli jagħmlu bibien qawwija, iddekorawhom aktarx biġbijat tal-ġudizzju. B'hekk min jidħol u min joħroġ jiftakar li l-ġudizzju mhux ġrejja li għad iddum ma tiġri, iżda hija ġrejja li qiegħda sseħħ issa f'kull waqt ta' ħajjitna, għax il-ħin kollu qegħdin nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin u hekk niġġudikaw lil nfusna. Hija ta' xorti kbira li jiena u int bħala nsara għandna teżor li ġalna nidħlu fil-qalba tad-dar tal-Alla nnifsu, imsieħeb fih dan l-istess Trinità, mhux wara l-mewt mhux wara li nħallu din id-dinja, imma minn din id-dinja stess. Dan hu li akkwistajna wara l-mamudija. Però nafu li maħniex ġewwa l-kollox, fil-ħajja preżenti qisna dejjem fuq il-għadba bejn ġewwa u bejn barra. Għalhekk nieħdu t-twissija urġenti tal-maħbub tagħna Ġesu, issiltu l-ġlieda sal-aħħar u kunu żguri iva li l-post li ħejjejtilkom ma' ġenbi ikun tagħkom. S'issa l-bib għadu dejjaq, imma tal-anqas għadu miftuħ. Jekk Alla jħarisna u ġvera, immutu blandiema jew immutu u nibqgħu ma naċċettawx il-Vanġelu x'jiġri. Skont is-silta tal-Vanġelu li qrajna llum, jekk tindunaw ma toċ ta' il-familjarità ma' Kristu, kilna u xrobna miegħek aħna qalulu, ma joċ li tkun taf bih jew dwaru. Inti għallimt fil-pjazzett tagħna ta' qalulu, ma joċ lanqas in-nazzjonalità, iċ-ċittadinanza, in-nisel, imma qallhom għad taraw lill-Abram, lill-Iżak, lill-Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna talla u intom imkeċċija l-barra. Eżis semmija biex tidħol minn bib dejjaq ma tridx iġġor ħafna toqol miegħek, nifhmuha hux veru. U l-ar toqol tafu x'inhu? Huwa dnub. Mela ħabiba jifhimha li jidnub huwa l-għadu tagħna, x'jagħmel? Jisraqlek mhux il-ġojjelli, mhux iċ-checkbook, imma jisraqlek isimgħuha sew. Jisraqlek l-eternità. Fid-dinja jista' jagħtina xi ħaġa, il-Vanġelu x'imkien qalilna li jista' jagħtina d-dinja kollha. Imma mbagħad x'jiswilna għall-eternità? Ftit ilu ta' kont qed nisma' kasett ta' Don George illum San George, għadu jidwi l-leħen tiegħu qawwi qisu nota ta' kontrabaxx. Meta kien qed ikellem lil ġemma li kellu qudiemu dwar din is-silta li qrajna llum tridu tisimgħu l-enfasi qawwija li jagħmel. Immorru nħabtu u jwieġeb għallhom Don George ma nafx mnejn intom. Ekku, nixtieq li jkolli l-ħila u l-qdusija biżżejjed ħalli niftaħ għajnejn id-dinja kollha dwar is-serjetà kbira ta' dawn il-kelmiet ma nafx mnejn intom. Ma tistax eżis semmija tkun twissija aktar serja minn din. Nitolbu bil-ħerqa lill-Alla biex iġalna nifhmu kemm hija serja din it-twissija marelta ma nafx mnejn intom. Ftit ilu kont qiegħda quddiem it-television. Kien hemm ċertu programm fejn fih kien hemm waħda mara qed tiġi intervistata mill-preżentatur tal-programm u fost il-ħafna affarijiet li tkellmu fuqhom dan staqsija kif inhi omma. Din infaqet tibki għax omma qed bagħti bid-dimensja u mhijiex tarafha. Li omma tarax li l-binta hija kbira wisq qaltlu u għandha raġun biex tbieħ. Imma jien f'qalbi għed dak il-ħin mela kemm hija akbar jekk missierna tas-sema ma jarafniex u jgħidilna ma nafx mnejn intom. Il-kultura negattiva tal-punent ħolqot soċjetà bla Alla, bla missier. Ekku tisimgħuha bħali u ġveru, hawn ħafna li ma jridux jafu b'Alla, m'għandhomx bżonn Alla minn għalihom. Din l-imxija għadha ma ħaditx il kulħadd tal-grazzja t'Alla, Alla ħares. Nitolbu biex ma niġux imdakra minn dawn il-ħafna li qegħdin jgħixu mingħajr Alla. Ekku, inħarsu lejn dan is-sit tal-istorja li għandu ħafna toroq miftuħa qudiemu li għalina jidru
li ma jinfdu għal-imkien, però għalih xejn ma hu impossibbli. Namlu wkoll attenzjoni għax jista' jkun li jien u inti nkunu smajna ħafna bih, imma ma nafuhx tassew. Niftħu għajnejna biex ngħixu sew u dan Ġesu qatt ma jċaħħadna mis-sebħ tiegħu u dejjem għandu jkun it-tama tagħna iva għandha tkun dejjem f'dan il-mulej. Ġesu illum permezz tal-kelma tiegħu irrid iwissina. X'jrid jgħidilna tgħid meta qal li l-bieb huwa dejjaq? Taħsbu li dan qalulna biex ibeżżana? Imma x'qed jitlob minna sew dan Kristu biex inkunu nistgħu nidħlu mill-bieb id-dejjaq, biex immorru wara kollox fil-post li ħejjilna hu. Sejjer inħejjilkom post, għandi ħafna għamajjar qalilna u nafu li dan il-mulej qed jistennina bidejh miftuħa. Nirriflettu ftit x'irridu nagħmlu fil-ħajja tagħna biex jirnexxilna nidħlu mill-bieb id-dejjaq. L-ewwel net eżis semmija. Ma naħsbux li la darba aħna nsara kollox okej huwa biżejjed, imma le mhux biżejjed. Lanqas mhu biżejjed il-fatt li inti tinsab faqda jew tmur prayer room jew għaliex tiffrekwenta s-sagramenti tmur il-qudies kuljum. Dan kollu hu tajjeb u kif, imma mhux biżejjed. Imma allura x'se nagħmel iżjed tistaqsini ngħidlek. Tfittix x'se tagħmel iżjed, imma fittex x'se tkun iżjed. Fittex mod speċjali li ġorr is-salib ta' kuljum kif inhu bil-ferħ. Għaliex aħna ħafna drabi moħħna dejjem biex innaqsuh das-salib u nitkarbu forsi mulej u ngħidulu ma niflaħx aktar inġorru dan is-salib tqilu wisq għal spallejja leżis semmija. Flimkien mal-mulej nistgħu inġorru salibna preċiż kif inhu, għax inkella se jiġri li meta tasal l-aħħar sija tagħna u nsibu ruħna d-dinja l-oħra se nibqgħu sorpriżi għax biex ngħid hekk se nsibu ruħna fi kju ħalli naqsmu l-abbiss li qed jiffred id-dinja mill-eternità. Nibdew naraw li dawk ta' qabilna kollha qegħdin ferħanin iġorru s-salib ekku li jissaportew fid-dinja u nindunaw li wieħed wara l-ieħor kollha qed ipoġġu s-salib tagħhom mindud biex minn fuq jgħaddu miż-żmien għall-eternità. Noqogħdu attenti li ma jiġrilniex li meta mmeddu s-salib tagħna biex aħna wkoll minn fuq ngħaddu għall-eternità. Baġeb kbir tagħna nsibu li ma jkunx ilaħħaq għax tant tkarrabna li l-mulej kien naqqasulna u msiken li aħna nibqgħu l-art. Hemm żgur se jweġibna, ma nafkomx. Mela nifhmu issa li hu l-waqt qabel ma jkun tard wisq, propju għalhekk Alla qatt ma jrid iqassrilna s-salib, għax jaf li s-salib huwa l-unika ċavetta li jiftaħlek il-bieb id-dejjaq għan-naħa l-oħra. Ħaddikom ftit eżempji ta' kif għandek iġġorr is-salib ta' kuljum bil-ferħ. Isma' b'attenzjoni. Romina għandha raġel rasu jibsa li jħalliha nieqsa mill-paga u jonfoqha fix-xorb. U hi ma tiddisprax imma tipprova tħobbu l-istess. Edward huwa marit serju, saqajh ma jtuħx iżjed u daru mfarrak qiegħed fqieħ ta' sodda. Imma hu ma ħadix kontra Alla, qed jipprova jgħix mument mawt ma' Alla. Doris dejjem xtaqet tarbija mal xi raġuni m'għandix. Qed tgħix l-istess ferħana, tfaħħal Alla għall-pjan tiegħu fuqha. Robert ħallitu l-arusa, kien se jtiħġen. Illum aċċetta dan is-salib minn idejh. U intom eżis semmija, żidu s-salib preżenti tagħkom u x'inhu u għamlu daqsxejn ta' riflessjoni biex taraw kif qed iġġorruh. Jekk it-tweġiba tiegħek tiġbaħ lil dawn li semmejt, int tfisser li qiegħda fil-lista ta' dawk li se jsalvaw. Propju hekk ifisser tidħol mill-bieb id-dejjaq. Twettaq ir-rieda tiegħu. Il-mulej Ġesu illum
Dan li qed iwiddi bina. Tajjeb li tifmuha li l-mulej iwiddeb il-min iħobbu fl-istess ħin nippruvaw nitwaħdu ma' dan il-mulej biex jenna nifmu it-twiddib tiegħu. Il-mulej rid iżomna u jenna biex ma nitbedux lem it-triq li twassalna ħalli nidħlu minn dan il-bib id-dejjaq, ħalli meta niġu quddiemu ma nisimgħux jildinna ma nafkomx. Imma meta nuruh kemm affarijiet għamilna u issa portejna ikun jista' jgħidilna nafek, idħol fil-post li ħejjejtlek. Alla eżis semmija tikkonfondux u joffri s-salvazzjoni, il-promotion tiegħu biex ingħidlek lil kulħadd bla ma jħares lejn luċuħ, familji jew razzet. Imma din is-salvazzjoni jiksbuha biss dawk li bil-għajnuna ta' dan Ġesu jagħtu is-sem tagħhom. Ma Alla ħadd ma jista' jibqa' bla ħlas ta' jemilu. Jekk illum Ġesu bl-imħabba kollha qed jgħidilna li l-għad ta' dawk li jsalvaw u meqjus, dan qed jagħmlu mhux biex ibeżżana nerġa' ngħid. Qed jagħmlu għax iħobbna u tassew irida nsalvaw. Ma jridniex nitqarqu li s-salvazzjoni tagħna nagħmluha ħaġa ċerta minħabba biss li aħna nsara. Is-salvazzjoni bil-għajnuna ta' Alla u għall-merti ta' Kristu niksbuha jekk nitħabtu biex nidħlu mill-bib id-dejjaq, jekk nimxu sewwa bla ma nawġu t-triq. Importanti, it-tama tas-salvazzjoni tiegħi u tiegħek hi fil-mulej mhux fil-ħila tagħna. Il-mulej jrid li kulħadd isalva lilna wkoll, irid jiġi mal-ġnus kollha u l-poplu ta' kull ġens għalkemm il-bib u dejjaq nafu li dak li mhux possibbli għalija u għalik u possibbli flimkien ma' dan il-maħbub tagħna Ġesu, hand in hand miegħu ikun iva kollox possibbli. Nafu il-wisa bla tarf tal-imħabba ta' dan Ġesu. Aħna żissemmija hemm bżonn li nsaħħu t-tama tagħna, kemm billi nsaħħu l-għaqda personali miegħu u kemm billi ninfetħu aktar għal kobor tas-sejħa tiegħu. Ekku eżis semmija jew nagħmlu pawsa mużikali fejn nafdaw ruħna fidejn dan li mallem tagħna u nħalluh jagħmilna tiegħu biss. Nisimgħu il-kliem sabiħ ta' din is-silta. All to Jesus I surrender. To Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. I surrender all.
Ekku eżis semmija, il-mulej jafu ġveru li s-salvazzjoni li Alla batilna fismu ma niksbuwiex biex xejn minna ħatana. Jafu għalilna l-bib u dejja, jaf li aħna malajr nitqu bina nfusna u nieħdu triq boħra. Għalek barra li wissinna bi kliem ibnu stess u ta' missier li ju iwiddibna iċanfarna u jħarriġna fid-disciplina li għad troddilna frott ta' ħajja tajba mimlija bislim. U f'dan id-daw li ridu naraw u nifmu ċertu korrezzjonijiet li Alla jamlilna anki permezz ta' slaleb u dbatijiet li jippermetti li jiġu fuqna. Korrezzjoni jibidla fid-direzzjoni ta' triq li nkunu qbadna biex naslu tassew fejn nixtiequ naslu. Għalhekk iwiddibna Alla għax verament iridinna l-ġid u qiegħed jgħix u jimxi magħna. Minnu dak li benu ġveru li missieru ma jwidbux. Il-mulej iwiddibna għax hu missierna iħobna u jridna nieħdu saħħitna. Meta għandna missier li jħobna daqshekk u juri fina interess tas-sew fis-salvazzjoni tagħna, aħna nagħmlu kuraġġ, niċħdu lil nfusna, ma niddejqux, nerfgħu salibna kull jum, inbijaw kull ma għandna u nimxu wara dan ibnu. Inħarsu ruħna mill-qer u mill-iżbal. Nibnu eżis semmija ħajjitna fuq l-Evanġelu, mhux l-Evanġelu fuq ħajjitna. Noqogħdu attenti biex jekk jeħtieġ inġembu l-idejat u l-kumditajiet kollha tagħna li ma jiġrilniex li nitilfu kollox. Jekk wieħed ikun se jereq jaqbillu jarmi l-baħar il-bagalji l-kbar li jkollu biex isalva milli jereq bil-bagalji b'kollox. Importanti, dawk li jissaraw u jiġħdu jieħdu il-premju li ma jintem qatt, kuruna li ma titbilx. F'din l-art jistgħu jadduna biżmien, iżda fl-oħra minnu l-aħħar għad ikun l-ewwel. Ek spiċċa jgħidilna l-aħħar vers tal-Vanġelu tal-lum. Ħadd ma jsalva bidritt nifhmu għadi, insalvaw jekk nagħmlu s-sewwa u naħarbu l-ħażin. Ekku dan Ġesu qed iwissina bla qiegħda. Mulej jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw. Smajnija din il-mistoqsija li jagħmel, mhux biss dak ir-raġel li kien fil-folla. Imma kull bniedem meta jibda jaħseb kemm hu jibes il-ġudizzju ta' Alla u ġveru. X'irridu nagħmlu? Kif inkunu nafu aħniex se nsalvaw? X'se jkun il-ġejjieni? Għal din il-mistoqsija dwar il-ġejjieni, il-ġudizzju ta' Alla, is-salvazzjoni jew it-telfien, wieħed jista' jiżbalja b'żewġ modi. Jista' jkun pessimist wisq u jibda jaħseb li l-biċċa l-kbira tan-nies ser jintilfu. Jew jista' jkun ottimist iżejjed u jgħid li kulħadd se jsalva. Alla u twajjeb u ħanin u missier, iżda huwa wkoll li jgħid ma nafx mingħajn intom. Morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. U minnu nafu Alla jaħfer Alla jader lili u lilek. U veru li Alla dejjem lest biex jilqana għandu. U Kristu stess qed jgħidilna fis-silta li qrajna llum u anke f'silti l-oħra. Ħabtu jiftħulkom. Iżda dan eżis semmija sakemm għadna f'din il-ħajja, Meta mbagħad iż-żmien tal-prova jintemm daqshekk. Aħna tinsewx qegħdin fi żmien ta' prova u rridu nidhru quddiem Alla għal-ġudizzju li ħadd ma jista' jaħseb li din hija ħaġa li ma teżistix jew li issa hija antika, hemm il-ġudizzju, hemm l-infern, hemm il-ġenna u hemm il-purgatorju. Dawn jeżistu u jeżistu tassew. Mela eżis semmija, meta nidhru quddiem Alla għal-ġudizzju ikun mument deċiżiv u ta' biża' għal dawk li ma rridux jafu bih. Ikun ġudizzju tal-Alla li ma jinbidilx. Ma jiswa xejn li mbagħad ngħidlu mulej jiftħilna ikun tard wisq. Issa ngħidulu kemm irridu, mulej jiftħilna u l-mulej jiftħilna beraħ u jaħfrinna.
u jekk niprofa ngħidlu ma li se terġa' taħfer, jien erġejt waqgħid, nibt ħafna drabi, il-mulej tafu x'jagħmel, ipoġġi jdej maħal u jgħidli iskot, għax jien ġansejt, kun naf li jiena ġara mejthom f'qiegħ il-baħar nubietek. Dan però eżis semmija jista' jiġri waqt li għadna hawn meta jala iż-żmien ikun għalaq. Min mela sa jsalva min? Fis-silta tal-Vanġelu li fuqha qed nirriflettu llum u li fuqha qed nippruvaw nagħmlu l-lezzju divina tagħna rajna li Ġesu ma weġibx għall-mistoqsija li għamillu. Jekk mhux ftit se jsalvaw. Imma jitkellem fuq kriterji tas-salvazzjoni. Min se jsalva? X'hemm bżonn biex wieħed isalva qabel xejn eżis semmija. Rajna li s-salvazzjoni mi monopolju ta' ħadd ġa semmejna. Ma nafx mnejn intom wieġeb Ġesu, mela l-kriterju tas-salvazzjoni mhuwiex in-nisel, ir-razza jew il-familja, nafu li l-Lut kienu magħżulin minn Alla sa minn qabel Abraham, iżda li tkun ludi ma jiswa xejn jekk tiċħat il-Kristu, jekk Abraham salva dan kien minħabba l-fiti kbira li kellu. U wkoll x'jiswa li int nisrani li tkun kilt u xrobt mal-mulej, jekk imbagħad f'qalbek hemm xi mibeda u fl-imġiba tiegħek hemm il-ħażen. Għalfejn tkun taf id-dottrina ta' Kristu jekk ma tqedix fil-prattika. Siġra tajba semmija, frott tajjeb tagħmel, mhux biżejjed il-kliem, Kristu jrid il-fatti. Ma jimporta xejn jekk inti xludi pagan, il-lut li kienu l-ewwel magħżulin jistgħu jkunu tal-aħħar. Waqt li l-pagani li kienu tal-aħħar jistgħu jkunu tal-ewwel li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Kulħadd eżis semmija jista' jsalva iva kulħadd. Kristus stess għalinna li jagħt jinġabru nies minn kull nazzjon u l-sin u dawn jidħlu biex jimlew il-vojt li ħallew dawk li rridu jibqgħu ma jemnux fih. Kulħadd jista' jidħol fis-saltna ta' Alla fuq l-art li twassal għal salvazzjoni sħiħa fis-saltna ta' Alla fis-sema. Imma hemm ċerti kundizzjonijiet jeħtieġ biex din is-salvazzjoni sħiħa tinkiseb. Irid ikollna dawn iż-żewġ ħwejjeġ. L-ewwel waħda għalilna Ġesu. Tħabtu biex tidħlu mill-bib il-dejjaq. Għal dawk li jidrihom li huma proprjetarji tas-salvazzjoni li jaħsbu li se jsalvaw żgur, hekk qal lilhom Ġesu u hekk jgħid lili u lilek illum. Il-bib dejjaq u t-triq tal-ħarsin tal-liġi li naħarbu dak li mhux sewwa irridu inwettquha. Imbagħad irridu nilqgħu it-twiddib tal-mulej li jwissilu liedu bis-saħħa ta' dan it-twiddib nistgħu nagħtu frott ta' ħajja tajba. Fl-aħħar nett nilqgħu wkoll in-niked, batija, tiġrib tal-ħajja ġejjin minn fejn ġejjin, permezz ta' dawn aħna nbattu għal ħtijietna, nerġgħu lura lejh u niksbu saltnatu. Induru lejh hekk ngħidulu. Mulej, iftaħ li moħħi biex ma ngħix ħajja doppja fl-istess ħin viċin tiegħek waqt li nagħmel dak li mhux sewwa. Iftaħ li qalbi biex inħobbok bla xeħħa, bla riservi, bla kompromessi. Iftaħ li għajnejja biex ninqala mill-inganni, mit-telqa, mit-taħwit, ħalli mbagħad ma jkunx tam diffiċli mulej li tiftaħ li dak il-bib imbierek li jdaħħalni għandek fil-post fejn int stess ħejjejt li. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.